It-tfulija fid-disajnijiet kienet imżewqa b'films għat-tfal li ma stejjer għadhom jiġu rrakkontati sal-ġurnata tal-lum. Fosthom l-istorja emozjonali li għaddi minna il-jum ċkejken Simba li jkun l-eredi ta' missieru bħala r-re tal-ġungla Afrikana. Il-film The Lion King li ħareġ fis-swali taċ-ċinema għall-ewwel darba fl-1994 u li huwa wkoll musical f'West End u Broadway baqa' jgawdi l-popolarità sal-ġurnata tal-lum. It-trailer tal-film li se jkun fis-swali taċ-ċinema fl-aħħar ta' din il-ġimgħa raw madwar 40 miljun persuna fuq YouTube. Il-kritiku tal-films Mario Azzoppardi qal li The Lion King ma japplikax biss għat-tfal iżda għal diversi ġenerazzjonijiet. Il-fatt u d-Disney hawnhekk fejn jibbrillaw illi jirnexxilhom jaħdmu films, illi il-kbar biex ngħidlek jistgħu jarawh u jieħdu gost jarawh u jħossu li l-film jappella għalihom. U żgħar jieħdu gost jaraw u jħossu li l-film jappella għalihom. Minkejja li din is-sena nħadmu mill-ġdid film oħra ta' Disney bħal Dumbo u Aladdin, il-film The Lion King huwa mistenni li jkollu destin ferm aħjar. Dan għal fatt li d-direzzjoni ta' The Lion King ġiet f'data f'idejn Jon Favreau li huwa maġun fil-filosofija ta' Disney. Dan il-film huwa maħdum mid-direttur Jon Favreau. Direttur illi 3 snin ilu kien diġà tagħna film sensazzjonali, The Jungle Book, fejn ukoll għandek annimali qegħdin jitkellmu u kulħadd issaħħar fuqu kif seta' jsiru dawn l-affarijiet kollha. Is-sur Azzoppardi qal li dan huwa film li m'għandux jintilef, mhux biss għal l-istorja sabiħa li għandu, imma wkoll għal fotorealiżmu li jsaħħar lill-udjenzi. Ara dan il-film uhu gost apprezza t-teknoloġija li għandna llum fejn kważi konvinċuk li l-annimali veru qegħdin jitkellmu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.